Fil-kumpanija li ħadet b'420,000 euro f'kuntratti minn Ministeru wieħed biss, kien hemm involut ukoll il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall Parlament Ewropew, Stefano Mallija. F'Europa Research and Consultancy Limited, Stefano Mallija kien direttur bħalma kien il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Stefano Mallija kien ukoll rappreżentant legali tal-istess kumpanija. Filwaqt li Simon Busuttil irriżenja minn direttur tal-kumpanija f'Mejju tas-sena l-oħra, Stefano Mallija rriżenja ftit ta' xhur wara, f'Awwissu tal-2013. Ir-relazzjoni bejn Simon Busuttil u Stefano Mallija tmur lura bosta snin, mhux biss bħala ħbieb iżda anke bħala kollegi fin-negozju. Eventwalment Stefano Mallija kien l-ewwel assistent parlamentari ta' Simon Busuttil, meta dan kien elett bħala membru tal-Parlament Ewropew fl-2004. Fl-aħħar jiem kien żvelat li mill-420,000 euro li ħadet din il-kumpanija mill-Ministeru tar-Riżorsi kien hemm eluf kbar b'direct order. Fost il-ħlasijiet li saru lill-kumpanija ta' Busuttil u Mallija kien hemm dawk għal rapport fuq razzett tal-majjali u riċerka dwar pjan biex jinfetaħ wine bar.